spettaturi tal-Leħen Malti, illum nixtiequ illi nagħtukom daqsxejn iktar informazzjoni fuq dan dokumentarju li aħna qed nuru fuq il-Leħen Malti li jismu L-Internati. Dan id-dokumentarju ġie magħmul u produċut mis-Sur Mario Xwiereb illi huwa ġurnalista mat-TVM Malta u kien ġenerus biżżejjed li tagħna permess illi nużawh. Dan interessat ruħha ħafna fih is-Sinjura Mary Rosa Collina meta ratu l-ewwel darba u qbilna bħala editorial board illi nitolbu il-permess tas-Sur Xwiereb biex aħna nuru hawnhekk fuq il-Leħen Malti. Dan bħalma għad kien ġentili biżżejjed li jaċċetta u tagħna permess li nruh. Dan maqsum fi 3 segments dan il-programm. Mario Xwiereb għamel 5 snin jistudja fuq dan il-dokumentarju u travilja ħafna f'daw il-postijiet biex ġabar l-informazzjoni. U wkoll mar l-Italja fej fil-biblioteka tal-Italja sab records ta' daw l-affarijiet li ġraw. Din l-istorja hija ta' 2000 emigrant Maltin li bħalna li ġejna hawnhekk il-Kanada huma kienu marru u emigraw Tripli ġol Libja. Daw kienu jgħixu hemmhekk u meta feqet il-gwerra dinjija tat-tieni waħda, daw peress li kienu passaport Ingliż, Italjani li Libja kienet tagħhom dak iż-żmien, ħassew li daw il-Maltin peress li kienu passaport Ingliż ġew ħarsu lejhom ħasbu li kienu spiji. Mussolini li kien il-Prim Ministru tal-Italja dak iż-żmien qabad lil daw il-Maltin kollha u eżiljhom ġabhom ġol-Italja. Daw ġew jgħixu ġo concentration camps imxerdin mal-Italja kollha u għexu hemmhekk tul il-gwerra. Meta aħna urejna l-ewwel episodju tal-Internati, f'wieħed l-ewwel wieħed der Sur Mario Xwiereb jintervista ċerta minn daw in-nies li kienu emigraw lejn l-Awstralja. Waħda minn daw li kien intervista kien jisimha is-Sinjura Jane Zammit Kassar Xebba. Wara li jurejna l-ewwel wieħed, ċempilli s-Sur Paul Kassar fej qalli li hu joqgħod hawnhekk il-Kanada u huwa ħu Jane Kassar. U wkoll qalli li hu għex ġa dawk il-concentration camps u wkoll kien wieħed mit-tfal li aħna rejna f'dawk ir-ritratti. Illum għandi pjaċir illi nilqa' magħna lis-Sur Paul Kassar, għandi pjaċir illi jaċċetta illi nagħmlu l-intervista fuq din l-istorja hekk importanti għalih u għall-familja tiegħu. Paul, inti kemm kellek żmien meta l-familja tiegħek ġew mortu toqgħodu l-Italja? Insomma, meta konna ġejna internati jiena kelli biss 14 xahar. Għax ħaduna fil-1940 u intwelid fil-39 u xek, Marzu. U ħaduna batuna l-Italja u actually aħna tawna għażla ta' post fejn morru għax billi innannu kien tal-business, allura ġew speċi preferuti konna minn tal-ewwel u tawna għażla fejn morru u billi kelli tsija li kella parenti l-Italja morna fil-villaġġ tagħha li jismu Barga, l-Italja ta' fuq, fejn sibna ħafna kesħa, ġejjin minn dik is-sħana kollha u kienet kesħa ħafna. Nista' naħseb. Kemm domtu toqgħodu hemmhekk po? L-Italja mbagħad minn ġrejna wkoll ġerrowna wkoll minn post tal-ieħor, morna minn Barga ħaduna Monte San Savino, post fil-montani, kessa semmix, m'hemmx sħana hemmhekk, fix-xitwa. Allura mbagħad minn hemm morna Monte San Savino, post ieħor, żgħir.
U sabba domna 4 snin kollox. Toqgħodu hemmhekk. Noqogħdu hemm, ja. Hemmhekk. X'tiftakar f'dawn l-4 snin? Po, naf li 4 snin ma tantx tista' ġġor memorji, ma x'memorji għandek? Niftakar huwa towards the end of the fl-aħħar tal-gwerra u xejn daqsxejn. Niftakar l-iżjed li niftakar hija meta konna mmorru norqdu fil-għaxija. Taħt il-gwiret kien ikonna isu kenur Bil-faham? Bil-faham. U dal-kenur konna nqabduh u nagħmluh taħt il-gwiret. U għalla ħares id-dur u tolqot sieqek ma dal-kenur għax itiru il-gwiret kollha u nerġgħu niġu fil-kesħa. Sewa. U kulħadd jgħajja. Żomm saqajk law u żomm saqajk lem. Dik niftakarha isni l-bira. Sewa, sewa. Kemm kontu waħwa u bomma kumissier, kemm kontu b'kollox po? Aħna konna 4 aħwa, jina żgħir li kien hemm jidher fir-ritratt tal-ewwel episodju u bad kien hemm in-nannu n-nanna magħna, it-tiju u t-tija, ġifieri l-mamma tiegħi kienet tieħu ħsieb xi 6 irġiel sewwa bin-nanna wkoll. U l-papa tiegħi wkoll, allura kellha x'tagħmel ħafna u miskin. Żgur, tiftakar familji ta' Maltin oħra li kontu tgħixu flimkien? Le. Kontu waħedkom? Ara bħalma għatlek konna eżiljati bħala mill-bidu. L-oħrajn, il-Maltin l-oħrajn li ġew eżiljati kienu fil-42. Wara. Dawk tafawhom f'concentration camp. Hemmhekk kelli tzija jien li qiegħda fil-grupp kbir. Dik il-tzija. Sewa. Ma aħna konna familja tagħna biss. U kellna raġel ieħor li kien ġirien tagħna ġo Tripli, allura nannu għallu ma kellux fejn imur u ġabu miegħu, għallu li jsir minna jsir minnek. Intom ġejtu wara ġejtu onorati li bqajtu iżommu d-discendenza tagħhom Maltija u wkoll il-passaport Ingliż li dak iż-żmien kien jiswa ħafna. U fuq hekk li intom ġejtu eżiljati biex lilkom iżommukom li ma tagħmlux dak ħasbu li ħatamlu xi ħsara lill-Italja. Infatti, nies illi qalu naqelbu mat-Taljani ħaduhom Ruma tajt oħti, ma nafx, ma waħti tajt li dawk ħaduhom Ruma u għexu aħjar speċi. Ekku, għax kienet saret talba lilkom minn rrit jaqleb għad ma' Taljani u jieċħad il-passaport Ingliż. Allura jina kont dawk ħadhom Ruma u kellhom daqsxejn għaddew daqsxejn aħjar. Ġew trattati aħjar, ekku, ejja. Il-familja tiegħek mbagħad wara li tlaqtu wara li spiċċat il-gwerra u tlaqtu mill-Italja, fejn mortu po? Bella, rġajna morna Tripli. Attiva għax il-nannu kellu l-biznis hemmhekk tal-madum, tifhem, u kellu jagħmel konna nasru żejt ta' żebbuġa wkoll. Sewa. Infatti qabel il-gwerra kien xtara magna ġdida mill-Italja ta' żebbuġa. Imma meta morna lura, insomma sibna kollox inkisser u mfarrak u kellu jbieħ daw l-inġenji il-fabriki tal-żejt biex ngħixu. Għax introjtu wieħed biss kien hemm tan-nannu miskin. L-irġiel ħutu it-tfal tiegħu ġifieri ma kinux jaħdmu. Sewa. Wara l-gwerra. Il-papa tiegħi pereżempju il-business kien mfarrak, allura kellu jmur jsib xogħol ix-xatt. Sewa. Jaħdem biex imantni il-familja, sewa. Mbagħad ftit wara badna x-xogħol iżjed. Ejja. Bad wara Tripli, ħriġtu tlaqtu minn Tripli mbagħad? Ejja, għax imbagħad nagħmlu dejjem kien dejjem il-head tal-family. Sewa, ekku. Miskien hu dejjem jaħseb kif se jmexxina l-qudiem. Allura billi kien hemm iżjed xogħol Malta, mar Malta u rama ġiex fabrika waħda u ħażu il-papa tiegħi u l-ħuħ iż-żgħir. U bdejna naħdmu hemmhekk, bdew jaħdmu hemmhekk. Tifhem. Ejja, sewa.
Umbad minn Malta, bqajtu Malta kollha l-familja? Bajna Malta, bajna. Ejja. Umbad emigrajt intenti ġejt hawnhekk il-Kanada u waħtok ġejn. Oħti ġejn, billi kienu baqgħu tripli. Meta Gaddafi over. Sewa. Sowa fil-58 minn għalija. Il-raġel tagħha ma rridx imur Malta, ma rridx imur l-Ingilterra fejn marru ħafna nies ukoll. Sewa. Kif imur l-Awstralja. Allura bar l-Awstralja. Sewa. Mbagħad oħti kellha tmur wara ġifieri naturalment wara xi snin, ftit sentej wara whatever. Sewa, tajjeb ħafna. Bħala familja għajtu titħattu fuq din l-esperjenza meta bejnietkom. Jien oħti kuljum nitkellem mal-Awstralja u fuq Skype u mod jew ieħor il-klim dejjem jaqa' fuq di l-esperjenza. Sewa. Ma tantx kienet esperjenza sabiħa. Speċjalment tal-oħti għax hi kienet ġat min snin, 10 snin u tiftakar iżjed. Żgur. Kella memorji iktar. Memorji korroħ. Ejja. Kemm kontu tlet ibniet u inti kollha kbar minnek? Ejwa kollha. Kollha għadhom jgħixu po? Yes, kollha għadhom. Jiena anka Malta, kon nikber Malta, dejjem nismagħhom isemmu lil-Maltin ta' Tripli. U qatt ma kont naf ngħidlek il-verità x'kienet l-istorja. Ħadd pjaċir li da dokumentarju ġie introduċut u nagħti proġett ħafna l-Sur Mario Xwiereb li ħadem ħafna biex għamel dan il-dokumentarju u nispera li kemm il-Maltin ta' hawnhekk u kemm il-Maltin ta' Malta isiru jieħdu iktar interess x'kienet din l-istorja u jżommu din l-istorja ħajja biex jagħti onur lilkom bħala Maltin illi kontu emigranti illi waqaftu għad-drittijiet tagħkom bħala Maltin u passaport Ingliż. Grazzi ħafna Paul. Napprezza ħafna li ġejt illum u tqalmana u nirringrazzjak ħafna tal-informazzjoni li tajtna u koll nixtieq hawnhekk nirringrazzja ħafna lil-Sur Mario Xwiereb u TVM tal-appoġġ li tagħna fuq dan is-suġġett. Nirringrazzjawhom tal-li dejjem ħadmu magħna meta tlabnihom biex jagħtuna l-materjal u nisperaw li nżommu din il-komunikazzjoni tagħha tajba. Grazzi ħafna.